Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Lodwa tajba, zils espressini tana unil-awkom għal-program Espresso saru 9:30 u ftit u f'xandira diretta nil-awkom għal-program tana Espresso. Espresso. Alla volja festa? Ma xorta, ħna xorta neġu. Xorta u nedin illum. Plazerek. Aħna, ma xorta. Sta. Kważi nippreferin. Aħna nġema minni festa? Le, le, iwa, imma vor diri. Ti preferi li taħdi? Ni preferi, għax anka trafi kuda la fimta, ma tanċe kunu bizit toro, allura... Kemma naqbiz mija kabibati għaj? Ma gosti, Kem ni preferi li kieku bħalissijiet bil-malja ser il-bahar? Gosti, jo. Jo jinnna f-relax. Ja, mur wara. Asla ħan għamlu sal-lejla? Missa, da... Li t'un fil-ħodu t'u t'il-bez bil-sjut kieku naqra xorzek. U t-laqna. U għajja, kem ħati taġġeb. U għalix nitaġġu. Kif intom? Nittamaw li kelkom lejl tajjeb, nittamaw li għomtu tajjeb, u għahna sir nżommulkom kumpanija safti twara l-11 ta' fil-ħodu tajjeb, jistasax l-11 u 5 ek, bej wieħed u ieħor, ġifieri su għandna sija u 40 minuta. Fil-ħodu ħinijiet u 5 u 10 kwart, kif jiftillu? Skont kemm idumu ta' qabilna u ta' warajna. Ne, sawa. Waħala ħattieħor. Le, le, le. Għalix pereżempju warajna jkun hemm it-telebjeħ ta' Mario. Morales, u mbagħad illum ikun hemm ir-repetizzjoni tal-programm Pjazza. Allora jekk Karl ikun dam 50 minuta, innaqsu 3 minuti minn tagħna. Jekk ikun daw 45 minuta, nerbħu 5 minuti aħna. Sewwa. Tajjeb fil-każ inti jgħidu xi ħaġa l-Karl biex jibbilanċja naqra. Le, meskin erħilom. Le, għas il-program Pjazza tajjeb importanti u kolla l-iskeda tagħna. Bib, fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tellajna ritratt illum Agnes għall-qalba għax ħadet ritratt mal-model Melvin. Ma Mr. Malta. Mr. Malta, oda. Ija, ija, għada, għada ħadet laqux, għada, s-saħan it-kelmu mijaw minna unu ftit tal- ħajmur jirreprezenta l-pajisna. Orraj. Għarin, taw tibqas ma t-reprezenta namkien. Good luck. Inti għaw, għaw, għaw tibqam. Għax inti ċaqlaq minnaw, il-ja kaw xie 20 sena. Vera. Mela, mela, għara minnet jitkellem. Isma ninaqra, illum, aħna ninsabu fxandja diretta, niprofu namluħin għal-kompetizjonijiet u koll. Pero permettu li nati merħba l-kru tekniku tana, l-Chris, l-Maria, l-Dillian, taħt il-koordinazzjoni ta' Peter. Xor taqam, Peter? Good morning, Peter. Dak ilum għajem, għas ikollu l-breakfast u koll. Ġi għabilna. Fuq il-sound għanna l-Carlos, direzzjoni l-lum fidejn Mario, u trasmissjoni fidej Justin Paul. Merħba lil dawn in-nies illi flimkien inkunu qed inwaslu din it-trasmissjoni diretta. Illum hija festa taf jekk hux nazzjonali jew pubblika. Issa sew. Naf li s-7 Ġunju. Nazzjonali jew pubblika. Le, nazzjonali. Nazzjonali, jo. Illum hija festa nazzjonali. Pubblika nazzjonali meta tkun festa part mill-istorja ta' pajizna. Kemm għandna festi nazzjonali? Oh, ħallini għamilha fl-invelop u saqsi għan-nies mela jien naf. Ħamsa. Ħamsa hemm nazzjonali, kemm tifhem. Għandek il-jum il-ħelsin. Eħe, wan. Għandek is-7 Ġunju. Tu. Għandek jum il-Vittorja. Tri. 8 ta' Settembru. Għandek l-Indipendenza. Four. U jum il-Repubblika. Five. Il-festi l-oħra kollha li minnhom għandna ħafna. Public holidays. Huma public holidays, pereżempju jinna bħal Santa Marija. Eħe. Mhijiex festa nazzjonali imma hija festa pubblika. San Pawl. San Pawl. Jien naf l-Imnarja. Eħe. San Pietru San Pawl, San Giuseppe. L-Immakulata Konċezzjoni. Dokuma kollha. Festi pubbliċi, jo, xin kalla jkun hemm min jieħu għalih. Mela llum hija festa nazzjonali, allura nawguralkom jum mill-aqwa. Jalla tkun ġurnata ta' għaqda wkoll għax bħalissa għandna naqra bżonna. Iva ta'. Għandna naqra bżonna. Iva ta'. Jiġifieri warda kollu li għaddejna għandna bżonn naqra
mux naqra, ħafna aqda f'dan il-pajjiż. Intant, ħan fakkarkom mal-ewwel, in-numru ta' l-SMS 50615013. 5061-5013. Tajjeb, fidejja għandi il-birdies li jiċċelebraw il-qsnino mill-lum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Għandna 9 persuni nawgraw l-om aktar tard. Inti preparajt xaħġa l-lum? Ija, ta'. Għarajt, ma ġiċċu għal xejn, ġifieri. Għarajt, tajjeb. Mela. Mi palla fil-vojt. Illum. Illum kull min jamlinna like. Share. Share. Jow komment jitħol bit-ċans li jirbaħ iklamawej. Mklom mi joċi tridom jirfu. T-skanta jkun emmin irrit jieġita. Grazzi, iklamawej, insajjar jizgull li li. Le, toħroġom jitlu. Toħroġom orrajt, orrajt, dik namluwa. Dik namluwa, bħal mokonna minna tal-Mother's Day. Eħe, imma tkun one-on-one. Date. O, mux date, għabbal mara jint, mux date. Konek, o, friends, friends, friends. Illum kull min jam linna like, share, jow nkella komment fuq il-ritrat tana. T-espresso, normalment intellaw ritrat jina u Agnes. Illum tellajna jina, Agnes u Melvin, li ħan nintaqaw mi jow minna unu ftit tal-ħin juħra. Allura, għandkom il-ċans li tirħu pizza, jow ftira tradizjonali, grazzi għal-forn ta' lawċi. Tajjeb, pero dawk għal-mini batunna jow tamlunna like jow share fuq il-paġna ta' Facebook li s-sanna l-fuq minn 23,600 like emmek. Issa, emm ħafna tal-spettaturi li l-lum għedin jarawna l-ewwel darba. Iżgurax peress li festa. Għaliex normalment jow ikunu xogħol, jow ikunu skola, u allura nħossni fl-obbligu li nsellem l-istudenti kollha illi naf li bħalissa dan ix-xahar ikun ix-xahar tal-eżamijiet. Iwa, msiegħem, good luck! U allura forsi llum jien naf jieħduha naqra iktar easy, jkunu għadhom iqumu u forsi qegħdin taraw espresso għall-ewwel darba. Idħlu fuq Facebook, għamlu Espresso TV u għamlulna like. Tajjeb, ħalli nkomplu nkabru. Imma jekk jagħmlu like fuq il-page, mhux riċ-ċans tal-pizza, like fuq il-litrat tal-pizza. L-ewwel jagħmlu like fuq il-page. Eħe. Għax forsi qegħdin jarawna l-ewwel darba. Eżatt. Tajjeb. U mbagħad jekk jagħmlu like fuq ir-ritrat ara ikkummenta like jew xejn tistgħu terbħu pizza jew ftira tradizzjonali grazzi għall-forn tal-awċi kif qegħdin naraw hawnhekk. Jiġifieri importanti ħafna. Illi tamlunna like ħalli terbħuma espresso. Mela, sadan it-tant, naraw x'issew terbħu bil-SMS. It-30 ta' Ġunju hija l-aħħar ġurnata ta' din l-iskeda tagħna. Qed joqrob ukoll. Kemm baqa' xi tliet ġimgħat. Tliet ġimgħat, eżatt, tliet ġimgħat ukoll. Jiġifieri qed inqolbu wkoll lejn il-tmiem ta' din l-iskeda, qed ngħid ta' din l-iskeda li xi tkun l-iskeda ta' minn Ottubru sa' Ġunju għax aħna nimxu ma l-istaġuni u koll. U għajna raw xissa u terbħom bat nibda nil-qalu għal-mistidna tana inti mur prepana naqra kafe? Te. Inti te, ma mill-li naqra espresso, għax li għadu ma mlu liġ espresso. Jeffrey Peter nasib ġi għal-ċejn il-lum ma nsommu. Eh? Għarrajt siħri. Xnaħmlu, Pete. Xnaħmlu, he, xnaħmlu. Għalli xfidi l-espresso tijaw il-lum. Għalli xfidek, laqna. Bat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Bdejna naqra bit-bissima dal-għodu kif il-ħin huwa l-10 neqsin 20 minuta f'xandira diretta anke propju llum f'jum ta' festa nazzjonali Espresso jibqa' jżomlok kumpanija ta' kuljum. Aħna nkunu hawnhekk mit-tnejn sal-ġimgħa min forsi tisegwina għall-ewwel darba. Bonġu lil Melvin. Bonġu Wayne. Kif inti? Tajjeb ħafna. Itqum normali fil-għodu inti Melvin jew. Le, le, tajjeb. Morning person ħafna. Jiġifieri le nħobb inqum kmenjanzi u nibda l-ġurnata mill-bidu minn aħjar. Aħjar għax m'għandek trid tkun, eh? Ejja. Għaliex biex fid-disa u nosta fil-għodu tkun fuq it-televixin, jiġifieri titqum. Għalmenu sad-disa u nos tiġi naqra ftiegħek kemm hemm festa. Melvin huwa Mr. Malta li jista' ħajmur jirrappreżenta lil pajjiżna
propju f'Mr. Universe. Universe. Yeah. Sejjerada. Sejjerada fis-sitta u nofs ta' filgħodu nkun ġaqbad l-ajruplan ġifieri, għadha ġifieri żjed kmieni wejn. U jew ma saħħa to look forward. Le ħafna ħafna. Għandi flight ta' 14 sija, wara hemmhekk minn hawnhekk għal Franza minn Franza għal Dominican Republic, hemmhekk għandi 10 tim, saħ? Nikkompeti ma' fuq l-40 pajjiż differenti, ġifieri looking forward żguru. Nija naqra flight. Ġili, sifirt daqsek fit-tulju? Le, ma tantx sifirt anzi, qabel frar mor daqsxej Londra konti li daqsxej ma nsifer, ġifieri apparti l-esperjenza looking forward to call. Għal-flight. Għax jiena wieħed minn dawk li nibża naqra mill- Ejja. Iktar mill- nibża idejjaqni naqra l-ajruplan. Ġifieri kif ukoll jiena nagħmel vjaġġ ta' 14 sija naħseb inkun eċċitat iktar għal-flight milli għal-kontest. Milli għal-kontest. Dominic Republic jiġi naħseb tal-Amerika? Ejja, jiġu l-Karabin. L-Karabin. Il-punto għal. Looking forward għal dak il-post. Ħafna, ħafna, u da jissemma ħafna ġifieri meta jisma' dak il-post, ovvjament, jisom għallu daqxej bajja u. Taf il-program li ħajkollok hemmhekk? Eh, batulna l-program. Li ħajkollok ċans li forsi. Mhux daqshekk. Mhux daqshekk għax. Dik l-isfortuna tkun ħażur dan il-post. U ma jkollok ċans. Għax ħin kollu tkun grupp u minn ħaġa l-oħra ġifieri photo shoots u mbagħad fashion shows ikun hemm ġifieri minn ħaġa l-oħra rehearsals. Kollox kompressjoni inti qed tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna wkoll. Ħa nibdew naqgħod ġejja ejja ejja. Ħasra ma tiċċej inti sabi. Tajta f'żajthom tal-kru li dieħla. Le u mhux xorta. Grazzi ta. Nafdak hekk Guinness jew le? Issa melin ta' farik. Mela, qed your own risk. X'inhuwa? Hekk tixorbu qed your own risk. Li xorbu jew lema? Għamel int. Issa naraw. Mela, naf li ġibtilna xi ritrattin, Melvin. Anka mill-karriera tiegħek hawnhekk hawnhekk bdejna naraw anka xi ritratti fil-kompetizzjoni spjegana hawnhekk. Ħa nibdew naqra pass pass, kif wasal sa hawnhekk inti? Jiena bażikament isu sena ilu fil-bidu ta' April naħseb, kont qed nitħajjar jiġifieri biex nibda modeling, kont ili bil-ħsieb li nibda u kien hemm kompetizzjoni supermodel. Kienet fuq kategorija daqsxejn inqas taħt id-direzzjoni ta' Vince Taljana. Imma nidħolha l-ewwel darba u vera mor tajjeb, minn l-ewwel darba rbaħta wkoll supermodel, kienet vera esperjenza sabiħa. Ara, hekk nisħa. Ara, mbagħad titkellem made in Malta. Mhux hekk? Itħaq. Naħa l-oħra. U minn hemmhekk wejn, ovvjament issi nibqgħajt inħeġġeġ ruħi nikber daqsxej iżjed fil-kar tal-modeling u applikajt għal kompetizzjoni b'daqsxej. Le, din fil-fatt it-tieni kompetizzjoni tiegħi ġifieri vera riċenti. Ekku, dibet ġal ħaqt ċertu suċċess mal-ewwel ftit xhur. Proud ħafna, proud ħafna min xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li nħobb, xi ħaġa li ħadtha passjoni kbira, ġifieri ħdimt ħafna għaliha. Ovvjament ix-xogħol tkellem għalih ir-riżultat ħareġ ġifieri. Issa sejjer għal din il-kompetizzjoni, ovvjament kellek tipprepara kemm mill-att ta' dera, kemm mill-att mentali wkoll għal din il-kompetizzjoni, Mr. Universe, ser titlaq għadha għandek 10 tiegħek hemmhekk. Iva. Napprezza ħafna li forsi tibgħatli naqra Facebook iżommna naqra ġurnati. Tajjeb ħalli anke lit-telespettaturi tagħna inkunu nistgħu nkomplu naġġornawhom dak kollu li jkun għaddej minn Melvin propju f'din il-kompetizzjoni. Ħdiemt ħafna anke fuq dawn ir-ritratti Melvin. Ejja, għax il-kompetizzjoni mhux ġust catwalk u affarijiet hekk għandek ukoll section ta' photo shoot, jiġifieri di ġejna ġaxt fuqha, ġejna ġaxt ukoll fuq il-personalità, jiġifieri qabel l-actual final night. Kellna serji differenti. Għal Malta, l-kompetizzjoni ta' Malta. Anka fejt ilha Mr. Universe kull ġurnata jisu fl-aħħar erba' tiegħek ikollna kategorija differenti darba l-kostum, darba l-fizika, l-fizik, darba l-final night b'l-evening bit-taxido. Dak il-kelb tiegħek jew le? Le, dak taħbib tgħidlek mikallef għandu kelb bellezza, ġifieri fih daqsxiex dak naħseb kważi kważi jidher ikbar minni hemmhekk, ġifieri. U żajtu
bħala ideja. Ideja. Imma ġi ħafna l-qalbi l-ritratt. Appart minn hekk, appart għall-kompetizzjoni, se kien żommhom rekordi narahom jien dawn ir-ritratti għax mhux ħadmur toħodhom normali taf inti jisek. Se jiġri wara Mr. Universe, x'inti qed m'għandekx ħafna timmodella. Naf li inti bniedem determinat ħafna. Bniedem li jekk meta titħol għal xi ħaġa, titħol għalija kif jgħid il-Malti bruħek u b'ġismek. Imma tħobb anke tagħmel affarijiet ġodda. Ejja. Jiġifieri lil mill-modeling. X'tagħmel ma tagħmilx Melvin? Jiena wkoll inħobb acting, jiġifieri fil-verità jiena bdejt bħala acting, bdejt kors ta' acting. Mbagħad qisu mill-acting tajjar tal-modeling, però nixtieq wara lill-kompetizzjoni inkompli ta' fuq modeling għax hija xi ħaġa li toġobni, però naħseb nifoka eżjed fuq drama, eżin drama iktar bħala videos li kont bdejt nagħmel, konna tkellimna qabel ukoll aħna. Bażikament social experiments, daw l-affarijiet li tara ħafna fuq YouTube li forsi Malta ma nagħmluhomx. U nixtieq forsi wkoll nsaħħaħ dik il-biċċa. X'inhi l-aktar ħaġa diffiċli fil-modeling Melvin għalik? Tipprepara mentalment naħseb, għax kollox jgħod, però naħseb li toħroġ hemmhekk b'konfidenza u tipo li qishekk hemmhekk ilek tagħmilha mit-sena dik il-ħaġa fuq il-catwalk whatever, naħseb tirbaħ il-judges. Jiġifieri naħseb li tipprepara mentalment u li tkun konfidenti biżejjed biex toħroġ u turihom li inti kapaċi tagħmel dik il-ħaġa hija challenge. Iddiera l-fiżik se tipprepara lih ukoll. Ħafna, le, le. Jiġifieri li mill-modeling kienet xi ħaġa fik din jew jina kemm il-darba provajt immur xi naqra. Kemm il-darba ħallas xi membership ta' ġim u ma ridx nagħti pariri mhux daqshekk tajbin ta' ġifieri qegħdin fuq televiżjoni, ġifieri importanti li tieħdu ħsieb saħħitkom il-figura tagħkom il-fiżik tagħkom. Imma qed tiġrili. Ġifieri lil mill-modeling. Nħobb inżomm ħafna ġifieri qabel modeling kont diġà mmur il-ġim, nipprova kemm issa jkun ikoll healthy wkoll, ġifieri promovi ħafna wkoll healthy fitness, ġifieri għax hija importanti għal kulħadd, ġifieri mhux ġas minn jim modella fl-aħħar mill-aħħar. Hawnhekk meta rbaħt. Hawnhekk eżatt wara hemmhekk. Meta rbaħt Malta. Eżatt, hawnhekk f'23 April hemmhekk fil-competition hemmhekk eżatt wara. Nirringrazzi d-direzzjoni li tawna dawn il-ritratti wkoll ħa nikkonkludi miegħek Melvin. Jiena minn qalbi nawguralek f'isem Espresso u l-espressini li qegħdin jarawna llum issekk ġobkom Melvin. Aħna għandna ritratt fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tajjeb. Għamlulna like hemmhekk u ħallulu l-kummenti, napprezzaw anke l-awguri tagħkom għal Melvin. Għadha filgħodu titlaq. Ejja, filgħodu kmieni. Nixtieq nirringrazzjak ħafna tal-istadina l-ewwel ħaġa. Il-Gostana. Tas-support li orejtuni. Napprezza ħafna wkoll kull support li tawni il-familja tiegħi, speċjalment il-ħbieb tiegħi. U t-tim li għandi warajja u koll ta' sponsor ġbir nirringrazzjom u koll. Kemm huwa importanti il-support? Ħafna, ħafna, daħat ma no man's an island, ġifieri importanti ħafna li kollok support dejjem u ħeġġuk anke bħala motivazzjoni jibqgħu iżom mu kif fokati ġveri importanti ħafna. Kenna ħafna ritratti tijak, ma nasux li jorejni jon kolla, imma kem jista jkunu provajna anka nuru ħafna minn dak kollu li jagħmel Melvin tul dawn ix-xarejn u ftit nistgħu ngħidu għax erbaħt f'April. Daqsxejn inqas kważi kważi. Daqsxejn inqas. Imma s-support tal-familja tal-ħbieb importanti dwarek huwa importanti. Naħseb diffiċli biex jitilgħu miegħek hemm. Le, actually tilgħu waħdi. Il-bot hu. Waħda eżatt, eżatt. Il-bot, il-bot. Imma insomma, fuq kieċir din l-esperjenza. Grazzi ħafna. Ta' żomna informati ħalli u jalla tmur tajjeb ukoll. Ringrazzjak. Grazzi Melvin, Mikallef, Mr. Malta li ser ikun qed jieħu sehem f'Mr. Universe ukoll. Aħna ħadu pjaċir li nagħtu daw l-ispazji lil dawn iż-żgħażagħ, lil dawn it-talenti, ġifieri mhux l-ewwel darba li tqajna ma' diversi persuni li jkollhom xi talent jew aktar u aktar ikunu ser jirrappreżentaw lil pajjiżna. Nawguralek. Grazzi ħafna. Jiena l-espresso ħadtu Agnes, ta' ħanħalli f'idejk ara kemm il-ġurnata sabiħa. Ara kemm il-ġurnata sabiħa. Kieku stajna morna hemmhekk. Issa morru wara l-11. Ejja, morru, ħalli fidejna, tajjeb. Issa morru wara l-11. Fidejk? Kompetizzjoni?
Ok. Kompetizzjoni. Fidejn Agnes Pandolfino. Ħaniġi taħdik. Ejja. Ħaniġi, ħaniġi. Ejja, ejja. ħaniġi. Tal-enveloppi ħanamlu. Tajba? Taċċa ċabċab ma wicċi għax nċabċabilek lura jien. Iżmin ta' ċabċib ġonu ċuħ spiċċa. A taħħa. Għazek. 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 Grazzi ta' tal-espresso tajjeb kien. Tajjeb kien uħi. Tajjeb dek biex naqbad mija kien. Ma ħassibtni. Naqbad. Għax meta. Dak l-iskop. Meta persuna jdaħħallek suspett. Eżatt. Daqsek. Jien dak l-iskop. 21227915. Jon kella 21227916. Jekk hemm xi telespettaturi ġodda li qegħdin jarawna, napprezza ħafna illi llum iċemplulna telespettaturi ġodda. Mela ħan irrepetu naqra n-numru għaliex illum ma nistgħux intellgħuh naqra fuq l-iskrin. Anna? Anna tnejn diġà orrek. Anna biex telefonat. Għax illum ma stajniex intellgħuh, allurakon se nirrepetih, mela ħan nibdew bl-ewwel waħda. Bonġu. Hello? Ma nirid nitkellmu? Mary Rose. Mary Rose, minn fejn inti? Minn San Ġirjan. Għanajdek, jina għanajdek, jina kon ċempil, timma kont fuq il-linja timdej tajt issa. Eħ, u inti erbaħt tal-katamaran, jek minn s-ser zbal? Ma ġirma ġabejċejt. Eħ, eżatt, tara, tħalt. Jek tista zomm il-linja tħalli li naqra l-mobile number, għax kiku taf kemm inna nċemplu l-ek, jittifiri Mary Rose. Eħ, jina ġifiri rispondejt, kaw li kena ċemplu li ġifiri rispondejt kom l-ugur. Għalek, zomm il-linja, ħalli li naqra dettalji tajjeb. Għalix, ħankun onest mijak, il-ġimma l-ohra kanet innamlu regali jina u Gian Luca, li jina fil-produzzjoni. U Mary Rose mifsu, tux vera. Iva. Et tara kem niftakar, mela grazzi Mary Rose, ħallina tu ċansi l-ħatti. Għatirġi vidal-waqt. Grazzi. Good day. Grazzi, grazzi. Mela, il-numri tal-lajni u kol, grazzi l-Mario u kol, għanna telefonata, Peter. Iva, mela. Good morning. Hello. Hello, bonjour. Ma mredi tkellmu? Carmen, minn Birżebbuġa. Ej, minn Birżebbuġa. Carmen. Kifinu Birżebbuġa l-lum? Fajba, grazzi. Birżebbuġa kifinu? Tajba u kol. Li għaz Birżebbuġa minn jafkem ikun emnis jomu l-lum. Iju, għamma l-sabdejna. Inti toqod viċin il-bajja jow li? Insomma, jisu 5 minutes. Imma taraħ il-bahar minn. Le. Ma taraħx il-bahar minn dar tijak? Le. Alright. Mela, fakkar nix jismek? Carmen. Carmen, alright. Mela. Tazel l-envelop, Carmen. Iva, l-isfar, please. L-isfar. Alright. Yellow salloli. I diġi li ħarġet jekk ġi li segwejtni, nillum l-ewwel darba li tarana jew ġi li segwejtna. On and off. On and off. On again off again. Tajjeb? On again off again. Mela, kemm il-faċċata għandha heptagon? Hemm xi għajnuna. Le. Imma għalunna ħafna, eh? Mela li għalunna xi 8, xi 12. Għalun 12, għalu 10. Kem? 6. Le. Grazzi, grazzi għat insegwina. Thank you, bye, Carmen. Jum it-tajjeb. Ekku, il-direttur tagħna mal-ewwel. Ma tantx hemm nies ha fuq ir-ravel ha. Iġifieri wara l-11 tajjeb. Dak ta' fil-fejn. Jew inti titilħaq post qudiem. Le dak ta' fil-fejn ma tantx hemm nies. Eh. Għax kulħadd jar espresso dal-għodu. Allura! Għalhekk ma tantx hemm nies. Allura issa morru. Dawk ma kinux jafu li hemm espresso dal-għodu. Dawk jgħidu. Dawk qed jarawna fejx il-bok ngħid. Jista' jkun. Dawk daħseb qalu llum peress li festa ma jagħmluhx dawk. U ħammorru l-baħar. Ara l-poplu Malti Wawċi bħal issa jar espresso mbagħad imur il-baħar. Mela. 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 Mhu l-preżentatur jeqret għax jixtieq liqgħet il-baħar. Arkuta! Emma, mux vera! Għanna telefonata oħra. Mur il-bahar, Agnes, jewle. Jemma nafx nom. Vera? Iva. Għed jitħak bija. Le, mux nitħak, għadzi. Għed niprofa nżom id-dakka. Għed jitħak bija. Għandi lajlo, kukudril. Emma tafsa fejn ninżelu, le, snowi ta' vera. Emma tafsa fejn ninżelu bil-lajlo, nibda nippanikja. Nibza nom, hi. Tiċi darba namlu fiċe. Mela, ta' meċej. Agnes il-bahar. Nibza, hi. Mela, l-axħar telefonata, Peter. Bonġu, hello. Bonġu. Ma' mret nitkellmu? Carmen. Carmen, minn fejn inti? Carmen ukoll. Minn ħalaċa. Carmen, minn ħalaċa. Dal-għad naħseb għadkom il-fest, semmek, Carmen. Mazza għal 25. Ta' ġunju? Eh.
Eħe, mela. Għax ta' San Giuseppe posponuwa ħabba l-elezzjoni, jux? Iva, eħe. Eżad, unbat ikol kon Santa Maria fa' wissu kol. Santa Maria. Eżad, għaz li nal-qra ta' envelop, Carmen? Il-roza. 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 Pink. Il-pink. Mela, mux da' sekt iħla di? Ħanara. Lima għasfur konna nsibu fuq il-munita tal-lira Maltija. Inti żgur tiftakara il-munita il-lira Maltija. Tiftakar li għasfur meta kont ħallas jgħidulek per eżempju ġinna fil-kont ġi lira ħi. Titi ross. Le. Le. Grazzi Carmen. Thank you. Il-jum it-tajje. Tiftakar li kont nasabha dik l-Awstralja. Ħasbitu Peter Rice. Imma jien inkun nafx xorta kon. Sħasbitu? Mhux Peter Rice. Għax intom tal-Awstralja qed tgħidulu. Peter Rice. Le, xorta nafhom il-flus Maltin tajjin. Mela ħbieb ħamorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali l-10 neqsin 4 minuti u ħamorru għal messaġġ promozzjonali flimkien ma' Carmenu u Model Elegance tlaqna. Għakom għal dan il-messaċ promozjonali u nil-għal darboħra miħaj l-Carmenu naf li tkun għadid t-istennu għan kam il-respons illi tibatunna u nsellim le Carmenu. Grazzi illi t-insab maħna għan iblu ma l-għu l-għu xvira xanda ħafna xnuru għu mandi di l-għu l-għajti mawnek. Daw ma jisom tibta ġlakiet edin sleeveless u għin dajem għem il-kolur għem il-mint għem il-safra u għem il-sewda jidilli. Għanda top taħħa vera. Bada minni la topek sabi ħeda bil-kannizzata fil-ġem tal-idejna u għakkara għi. Dak hemm il-kuluri wkoll. Hemm l-aħmar, hemm l-isfet, hemm ħafna kuluri dak wejn. Li jkun jara aħjar eżatt. Ovvjament tistgħu dejjem itqablu għand Carmenu għand Model Elegance dak li nurukom hawnhekk f'dawn il-5 minuti huwa vera ftit mill-ħanut mimli illi għandhom Model Elegance. Jekk qatt ma mortu ħadd morru tgħidu wejn sewwa għal ħanut mimli li dejjem ibiddel l-istokk. Top ieħor sabiħu f'shoulders dan wejn. Dan istgħu nqablu l-daw it-tip taqlid set miegħu. Bit-tema tal-marin? Ija tal-marin, sejja moda, hemm l-aħmar. Ah, tista' tqabbel hekk. Qed tagħmel red, white and blue jew inkella hemm il-blue jew l-abjad ukoll dan. Imbagħad tista' tagħmel dan il-slippers tal-miegħu ukoll ħelwin dawn l-espadriss. Għan għarum naqra l-espadris, poġġili naqra dawn f-postom. Għem il-ballarina u l-espadris fejn. Għax dawn naf li jitolbu ħafna għalix kombi għal matul dawn iż-żminijiet li ġejjin. Kull mumma night in night, jtadaw, bat għandek il-ballarina u koll, tajjeb, differi għand Carmen u sibu minn kollox. U għem xie wedġis u koll ħafna zraben sbiħ. Tajjeb, mela aktar. Xie top sekkara. Helwin u koll, jiġu daċxie off-shoulder, sekk, sbiħ, jem l-aħmar, jem l-abjad, u jem l-iswet u koll. U dajem jem it-tri kvotis u komplementawum ekkal 14 euro u biswi. Prezzijiet tajbin, jek forsi kurjem xie għajtin s-sili ma jidux il-prezzijiet taħħuħ, bibdejem t-saw ċemplu għal aktar informazzjoni. Nfakrukom illi Model Elegance jinsab bħal ormi kif u koll Buġibba. Buġibba jiftħu dak in-nofs sanar tal-ħadd fil-għodu. Ġifri jekk forsi jinnaf qabel tmur tagħmlu d-dawra tal-ħadd. Eżatt. Tista' tmur naqra shopping għand Carmenu. Hemm xi kezzu toħra one shoulder wejn qed ebda l-frill sabiħa wkoll. Tajjeb. Diversità top soħrajn hekk ħelwin. Għalma ġinsijiet jew fuq dok id-bilet li wrajn hija. Hemm ir-roża, hemm l-abjad, hemm l-iswed. Dan dom l-imbrojderijiet slanting da xej differenti wej. Kuluri differenti u koll li għedin naraw. Proset, aktar għajt. Xi top soħrajn, bil-kow ċowder ek, taqba, din vera Halloween. Zommi li jek kan. Halloween, anka l-iswet, għem ħafna kuluri uħra da wej. Għala fadlinna l-axħar żewġ minuti għan kont narukom aktar items. Nifakrukom, preżempju, għonek għandi il- il-kullani. L-accessori illi wieħed jista' jsib għand Carmenu għand Model Elegance. Iva, għand Model Elegance jsibu anka accessori biex tqablu mal-outfits tagħhom. Kullani ġodda li daħlu dil-ġimgħa wejn da. Għala xi ġmiel. Proset. Da jkollok libsa tas-sajf vera sbieħ. Diversità blawsi sek wejn. Jitlaw jishom Chinese kolar. Din ħelwien ukoll. Nġibu il dak li jisu Chinese kolar ukoll, tara.
xie diversi ta top soħrajmi. Dawn, għal-morejni jom l-ewel, jem il-kuluri oħrajn, jem l-ahmar, jem il-blu, jem l-iswet, inkluż fil-kuluri, jem kolla kuluri sbiħ daw. Infakrukom li modela li nginsinsab bħal-qormi kif ukoll boġibba, kif għedtilkom, dejjem morru hemmhekk, ħalli anke tippruvaw taraw items differenti għax hawnhekk fil-ftit kien li jkollna ma nkunux nistgħu inġibu kollox. Mela fadlina l-aħħar minuta, ħanuru l-aħħar items. Eħe, xi tbieletek ħelwin ukoll wejn. Nistgħu nagħmlu xi tops oħrajn plejn magħhom dawk. Hemm xi tops oħrajn hekk, ħelwin. Of shoulders. Hemm anke l-abjett inkluż fil-kuluri ukoll dak wejn. Grazzi Karmenu, nixtieq nirringrazzjak tal-li tiġi hawnhekk, nixtieq nirringrazzjaw ukoll l-istaff tiegħek li jgħin lil ħafna telespettaturi tagħna. Dejjem sibu aktar informazzjoni fuq il-paġna ta' Karmenu Model Elegance fuq Facebook. By Karmenu. By Karmenu, Model Elegance by Karmenu. Grazzi Karmenu, grazzi l-istaff tiegħek, grazzi lilkom li segwejtu dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Model Elegance. Thank you. Idħol fil-paġna ta' Espresso fuq Facebook, ikteb komment jew għamel like jew share u llum tista' terbaħ pizza jew ftira tradizzjonali mingħand il-form tal-Awċi. Irbaħ ma' Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Irbaħ ma' Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One l-10 u żewġ minuti. Tid naqraw naqra kummenti. Iva, ta', diġa qrajt xi ħaġa in off the air. Mela ħanitlob naqra d-diretturi tina naqra l-paġna ta' Facebook. Jiena ringrazzjajtek tal-Espresso hux. Iva. Taf li bejnietna. Itjeb minn ta' Peter. Ma tajjaġġ. Sorry. Mela jiena kif qed nara lil-Peter naqra mifxul ma' Paolo. Ħa tara kif. Qed ħanara kif ħanżerżaqa. U jgħidita. Ġak bejn da. Grazzi. Ma l-inti bnidem jaqdik kull jum tgħidlu hekk. U vera, vera jaqdini. Vera jaqdini. Ċaffari. Paolo naqgħod magħna wkoll illum għandna programm speċjali Paolo x'vera fuq is-7 Ġunju. Ilu jipprepara ħafna Paolo għal sezzjoni tal-lum fuq is-7 Ġunju. Għalli tieni naqrik tarħin ċempill il-bira, għalli tieni naqrik tarħin minn għalli għax għandi ħafna ritratti u ħafna informazzjoni, vera Paolo. U dal-waqt inkunu ma' Paolo minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Naqraw xi kummenti? Iva, mela. Tlaqna, mela. Toja Abela għaltina bonġu Wayne u Agnes. Tony Del Ceppo għalina bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu il-ġurnata tajba lil kulħadd mill-UK. Mary Xrieqa għaltina bonġu Wayne u Agnes. U bati tinna zewċ sejler, sisom dawk. Ija. Lorraine Gerada, bonġu Wayne u Agnes u l-kru kollu l-ġurnata tajba. Carmen Mallija, good morning. Magrid Bugelli, bonġu Wayne, Agnes u l-kru kollu l-ġurnata tajba, bati tinna qalb. Brenda Kirko. Dik ma nafxek kuxalija, ma nafxek kuxalik, ma nafxek kuxal Mr. Multa. I għalet, bonġu Wayne, Agnes u l-kru kollu, mela jenna hoda, li għal everybody. Proset. Brenda Kirkob, good morning all, u tlet bewsit, Sonia Virgo, bonġu l-festa t-tajba. Virgo naħseb l-istar, sajn taħħa jow kull-jom. Jistaj, għatma smajtu, jien jekku kull-jom, għatma smajtu. Anka jena. Catherine Mikallef, bonġu proset, Daniela Monsignier, bonġu Wayne u Agnes, nieħu gost nara kommenta ninserta off proset. Grazzi Daniela. Grazzi Daniela, hi. Francesca Pisani, bonġu proset tassew. Agnes, kemmint faqa. Kemmint faqa? Uwi, waħad zbal! Kemmint faqa, ankin ta' wej, għaltlek. Thank you, Francesca. Maria Spiteri, bonġu proset tal-programm Espresso TV, well done. Jan Borġ, bonġu Wayne, u għamilli funny face. Donnu ma jafx li jaw Agnes, jidifiri nafsu. Le, daka l-Lili, ma' Karkula, l-Mr. Molta, l-Crew. L-Fiet, bonġu Wayne. Għamillu bonġu l-ura. Good morning, Jan. Abigail Spiteri, bonġu Wayne u Agnes, illum l-ewwel darba li qiegħda nara l-programma xi s-soltu nkun xogħol inselli għalikom mingħu. Illum new kamer. Eżatt, nieħu pjaċir li tiktbulna l-ewwel darba, sibu l-paġna ta' Espresso
ġifiri fis-search tal-Facebook ikbu Espresso TV. Tajjeb, għamilna like u ħallilna komment. Josephine Patch qalt lilna bonġu, Nina Dimek, bonġu Wayne u Agnes, il-ġurnata tajba lilkom u l-kru kollu meta nkun id-dar dejjem narakom. Sbieħ bħal dejjem Wayne u Agnes u proset. Mary Louise Manġon, bonġu lil-kulħadd u l-festa tajba. Jane Muscat, bonġu u proset. Romina Camilleri, bonġu Wayne Agnes u l-mistednin kollha. Illum xogħol imma rnexxi li narakom xorta. Proset u good day. Nitlaħħaq ma kollox mela. Proset. Dorothy Grek nifqgħu hawnhekk għalissa x'għandna ħafna u ħafna iktar kummenti. Dorothy Grek qaltilna bonġu l-ġurnata tajba lilek Wayne u Agnes dejjem fresh nieħu ħafna gost bikom u grazzi tal-programm Keep It Up. Kif qed intaraw kif qed jorina d-direttur hemm aktar kummenti, però saru l-10 u 6 minuti jiena nħobb nirrepeti u ngħid ħafna drabi l-ħin. Għax dak li jkun forsi jkun fil-kċina, jkun fil-living room, jina fanno s-set ta' televizjoni minn xogħol, tkun għedin tagħmlu xi affarijiet, forsi ma tkunux bil-qiegħda bil-fors taraw il-programm. Allura waqt li tkun qegħdin tisimgħuna tgħidu wara saru l-10 u 6 minuti. Il-bieraħ hekk kont jien, il-bieraħ kelli t-televiġin tal-bedroom mhix hawn u t-televiġin tal-living room. U nisma' minnaħa l-oħra u nisma' lilek titħaddet u hekk. U vera. Titħaddet tajjeb. Apparti ċajt vera ta'. Vera, vera. Kemm ħelwa di Agnes. Mela, wasal il-ħin li nawguraw happy birthday lil dawk li jiċċelebraw l snienhom. Jien vera, toġobni li kollok il-birthday f'jum ta' festa. Taħseb? Sabiħ, hawn, jekk tkun off, jien naf jekk tkun għadek tifel ma jkollok skola. Mhux sabiħ. Kemm inta żien imma tajnt. Iba mhux sabiħ li titċelebra. Il-birthday f'ġurnata off. Imma li nkollu moħħok fil-lif u moħħok dawex. Ma jkollok skola, mur il-baħar, nilbes shorts. Imma immaġinak tifel jew tifla ta' xahar snin. Immaġinak tifel jew tifla ta' xahar snin. Mhux aħjar il-birthday tagħmlu f'holiday milli fuq il-bank tal-iskola. U mhux kollox fejn sabiħ tieħu kejk l-iskola, ikantawlek happy birthday sabek. Dak tieħdu lejliet. Preżempju, l-anniversarju għalhekk iżżewġ fid-29 ta' Ġunju biex tibqa' holiday. Biex żgur tkun holiday? Suppost, għax naħseb ikolli dam l-espresso dak kienet. X'aktar, x'ħad inserta, x'ħad il-ħamis, għax il-ġimgħa mbagħad tlaqqa l-programm. Jekk issa nkomplu tas-sajf, għax dik tittara. Itfa, itfa. Ej ħammur għal-birthday. Inti għat, inti għat. Ej ħammur għamlu l-birthday, sħabib tiegħi Peter. Happy birthday. Tlaqna, tlaqna. Happy birthday lil dawn it-telespettaturi. Happy birthday lil dawn it-telespettaturi li qegħdin jiċċelebraw il-qsninhom illum għandna lil Mary Spiteri miż-Żejtun, Carmelo D'Amato miż-Żurrieq, Carmelo Kirkob minn Ħażebbuċ, Alexia Mikallef mill-Mellieħa, Rita Said mill-Marsa, Pauline Cassagna minn Santa Lucia, Nazzareno Farrugia miż-Ġiwi, Gaetano Spiteri mill-Ħamrun u Grace Fenek minn Ħażabbar. Il-fwieħa llum ser tmurant Alexia Mikallef mill-Mellieħa fil-waqt lill-kejk ser imurant Gaetano Spiteri mill-Ħamrun. Grazzi lil James Caterers li jprovdinna l-kejk u lil Poland Waters di Perfumery li jprovdunna il-fwieħa. Grazzi u happy birthday lil dawn it-telespettaturi. Grazzi li intom parti mill-fan club ta' dawn l-istazzjonijiet. Illum l-erba u għalla volja l-erba il-lejla fit 8:30 fil-għaxija ser jixxandar il-programm Likiriex. Mhux repetizzjoni, imma programm ġdid, peress li nhar it-tnejn kien hemm trasmissjonijiet relatati mar-rebħa tal-Partit Laburista u programmi speċjali. Il-programm Likiriex ma sarx u allura ser jixxandar il-lejla. Xerdu l-kelma, iktbu fuq Facebook Likiriex il-lejla fit 8:30. Mhux repetizzjoni. Mhux repetixi Likiriex. E narawx ser jiġri propju f'dan il-programm tal-lejla, disa programm. Fil-programm li jmiss il-parteċipanti se jibdew il-ġurnata billi jixtru il-kuj. Issa l-fanek tal-indietaw u ħammarru fiċċu trasport. Ok? Uruħu!
il-parteċipanti jridu jaslu saħ waras, post li qiegħed ħafna sigħat il-bord. Ma xaf ħadin nitfewessa. Ni preferi bil-maċċeti. Naħti ma di s-sġra. Millin ġordu s-fab. Għalla ħarresin għal-ebbina. Għax il-peniklitini għawara. Jekk għal-eb fuq il-naħti għaj. Għaj, tu biex t-demx ċans, Lordu. Mhux kulħadd jirnexxielu jasal sa destinazzjoni. Għandek godi għati forsi. Ma dan ċandna pjan sabiħ. Hekk mhux hekk bur, naw nistennew, issa kemmhekk bur. Ma mhux xogħol oħra. Ejja, naf, naf. Tħodi fuqx. Jiżla kaskata verma. Fatt, ma dwarna għaw vojt. Nħodu sleeping bags, n-inta fawtati kiddara la. Għan jizgabu, ġizzi s-sistan. Dlam ċappa la dawl ma. Farina, da, wajt, plan. Esperienza, għan l-qot fuq tiq. Avventura tal-Mickey Mouse. Il-parteċipanti jridu jiddeċidu minn se jieħu r-regal u jċempel lejn Malta. Mela f'każ minn ħajja minn dan ġamel xaġa diġà bħala kien il-morna u l-sis jiena ma jiena għamilt tal-kow. Eżatt, so between. Listen, laqajna dan għandu tifel żgħir li preferi li ikellem lit-tifel hu. Jiena tiegħi kbar ġifieri. Qed timissjon damma nippreferi t-tifel. Jiena fajnija inti kieku. Għagħi fit-toħib, għagħi fit-toħib. Għax għandu tifel żgħir, għandu tifel żgħir. Li kien ixitlob lill-parteċipanti biex jilbsu l-kostum tradizzjonali. I love it. Da si tħolġa rasi. Il-parteċipanti jridu jippreparaw żewġ tliet tal-lokal. Ingredienti tutto ingredienti? Ok. Ti kawlata ġeja. Dobbiamo cucinare la ceviche. Quieres cocinar tu ceviche? Yes. Puedes ayudarnos, per favor. Para cocinar. Para qué? Money. No, niente. Senza. Ayudarnos. Mañana viene. No. Ahorita? Sí. She's saying no, but everyone's going to tell us the same, except. She's saying that we can come later at 2. Ma tinsewx li kirex il-lejla, Iva. Aħna nsabu f'xandira diretta, mhux żbaldan. Il-lejla l-erba. Tajjeb fit-8:30 ta' filgħaxija, peress li ma xxandarx nhar it-tnejn illi għadda li kirix ser jixxandar illum. Ħamorru għal ftit riklami wara hekk nispandolfin u tiġa tinsab fuq il-mejda preparata l-opinjonista tagħna. U allura ħamorru għal ftit riklami grazzi lil Essence Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala, Silvia Bazar, Lourdes Opticians, Lawrence of Hosteri, Red Touch Phone, Virtu Ferries, TCTCU CBR Limited. Ftit riklami. Idħol fil-paġna ta' Espresso fuq Facebook, ikteb komment, jew għamel like, jew share. U llum tista' terbaħ pizza jew ftira tradizzjonali mingħand il-form tal-awċi. Irbaħ ma' Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One.
Essence b'aktar trattamenti innovativi biex inti tikseb il-figura li dejjem xtaqt. Cool Plus Fat Freezing, Lipo Laser, kif ukoll Haifu Fat Melting huma fossi trattamenti li ser jagħmlu l-ħolma tiegħek realtà. Ċempel issa, semmi espresso u sertinata BMI test, dieta personalizzata, kif ukoll slimming treatment kompletament b'xejn. Ċempel issa 2787-9665. Essence, ser jgħinuk biex tikseb dik il-figura li dejjem xtaqt għal dan is-sajf. Ma madari xi ġanika, skurta kissaqqu li għandna. Iġri, ġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna sinjura. Idħol, idħol. Grazzi u prosit. Għawa siksalvi. Thank you. Tlaqna nżanż mussaq u mili. Mela le ħanini. Tada. Issa s-sana, mlu mili. Ċempel l-ta Silvia Bazar u ġibilna saqqu jħu. L-oġu għom daqsek. Ant Lourdes Opticians issib toqba tal-għajnejn kuljum u jekk turdna nuċċalli ġdid ma tħallax tal-vista. Ċempel għall-appuntament. Lourdes Opticians, National Road, San Juan. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafu waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence Upholstery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnatfu minn Lawrence Upholstery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence Upholstery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255111. Kreditu b'xejn ma' Red Touch Phone. Kull min jaqleb Red Touch Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed mill-ħwienet ta' Red Touch Phone. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. Travel made simple with Virtu Ferries. Have you paid for your tickets and changed your mind? Not a problem. You'll receive a full refund. No-no show and name change penalties. No personal luggage overweight charges and much more. Flying over the seas with Virtu Ferries. TCTC tal-lim mill-esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsi tal-tfal tal-robotics as-sajfi li ġej. Testijiet tal-ICDL kuljum u opportunitajiet ta' tal-lim individuali ġewwa Naxxar, Raħa Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFHE u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Agħti dehra differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċi żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Seguna għada għal programmi ħarrome kieġi ħani preparaw dawn ir-riċetti. Jiena għandi insalata tal-kuskus bl-asparagi bacon u l-ġbejna moqlija kif ukoll għal-breakfast għandna smoothie bowls bil-frottu bloats. Jien darba ħana għamel ftit sushi ta' ħana għamel ftit sushi vegetarian bil-ġobon però u mbagħad għandi ragu tal-mortadella malaġin. Tajjeb, jiena għamur fuq-laħmijiet għandi l-vitella hemmhekk mimlija bit-tin u bil-ġbejn it-talbżar u għandi l-papra bis-salsa tal-frawli. Dan kollu għalikom għada Aroma Kitchen. Woo!
inkomplu espresso u issa il-ħin ta' Agnes Pandolfino. Il-lum ġabuna two-shot. Ija. Għax il-soltu jibdew bik l-ewel. Totalmente. Ġabuna two-shot il-lum. Tajje. Draw, għoddi ta' jekk. Eħe. Ija, ija. Eħe. Senamlu il-lum. Mela, il-lum, wej, ġibt video. Sibtu minn fuq il-boob tube. Minn fuq il-boob. Ija. Minn fuq il-boob, Insomma, taf kemm hemm section siħa jisima Information Factory. X'isima? Kulla qed jitħak bija. X'isima? Information Factory. Factory. Awiwa! Koll, fihom messaġġ, iżolt ix naraw ħin. Factory, jaw, jisek fabrika tal-informazzjoni. Fabrika tal-informazzjoni, factory. Il-fdarbek li, kam li pjaċir, meta taqsam is-silla bjaqsam hom tajjeb, ta? O, wiwa, ejja naraw ħin. Ġibt il-filmat? Ejja, Agnes klip, ejja, tlaqna. Ejja, ħin. Spiegaħ naqra l-min forsi ma kienx qed ilaħħaq mal-kibbit. Fid-dinja kulħadd jimxi bil-pass tiegħu. M'hemmx rus li tgħid per każu sa dik it-talieta bil-fors titkun għamilt hekk. Jekk l-oġġett. Fil-fatt fuq hekk qiegħed ibbażat il-filmat li rajna. Eżempju tajjeb huwa ta' Barack Obama u Donald Trump. Eżatt. Ġifri pereżempju Barack Obama laħaq president ta' 55 sena, kif rajna fil-filmat. Eżatt. Imma Donald Trump laħaq ta' 70 sena. M'hemm xeta ta' meta wieħed jagħmel ħaġa u oħra. Għax aħna xi kultant nagħmlu ħafna stress fuq nanfusna għax forsi ngħidu sa dik it-talieta. Suppost jien naf tkun iżewwixt per każu. Qed tifhem. U jiena ngħid xi kultant per każu fejn naf xi ħadd single. U jgħid kemm nixtieq inkun in a relationship, ja ħasra, attive. U jiena ngħidlu, aħjar waħdek milli in the wrong relationship. Dik vera. Dik vera. Dik aħjar waħdek milli f'dik li qed tgħid inti. Forsi the right person for you. Ara li tkun f'relationship. Hemmhekk opinjoni. Imma li tkun f'dak li qed tgħid inti aħjar waħdek. Tħawwadni ta'. Propjament tħawwadna, ma insomma. Insomma. Jiena taf x'naħseb ukoll wej. Jiena naħseb illi l-problema pi pressure. X'inhi? Qatt ma smajta pi pressure. Peer pressure naħseb. Peer pressure. Peer mhux lanġa sinjorant. U jekk niġu f'dan pi. X'inhu pi? Pi, pi. Litra tal-alfabet, Peter. Pi. Pi. E
Jen, biex serjeta, din live fuq il-televizjon u toqottajt li biex ma nejdomx daw l-affarijiet. Pi pressure, għalbin ma jafx, pi pressure. Meta tamel xaħġa, mux għax vera tkun tixtieq tagħmilha, isu jinfluenzak xaħat ieħor, dik pi pressure ġej bil-lanġas dal-għodu. Nagħmilha ċara. Li jekk niset tirreferi għal peer pressure. Meta inti pereżempju tkun jinna fi grupp ta' ħbieb għal-mod tal-kelma, u l-grupp ta' ħbieb l-oħra jagħmlulek pressjoni. Biex tagħmel xi ħaġa. Xi ħaġa tista' tkun kemm xi ħaġa ħażina, kemm xi ħaġa tajba, ħafna drabi jgħidu biex tagħmel xi ħaġa ħażina. Normalment għalhekk jużaw għad-diskors. Peer pressure. Ħajibqa' jgħid lanġas ta' kemm ignorant. Qatt ma semagħha. Anyhow. Jiena naħseb ukoll illi tiġi da' żmien fuq il-facial book jew aħjar ngħidulu fake book. X'taħseb? Minu fejkija. Fimta? Tara ħafna affarijiet. U per eżempju kulħadd titella right now I'm here, u right now I'm there, u in a relationship, tule, mula, u da. U jiena taf x'ngħid il-followers ta' facial book li mhux kull ma jleqgħu deb hej. U niqaf hemm. Prose. Naqbel miegħek fuq din. Hekk. Mhux kull ma jleqgħu deb. Għax jiena nista' nagħmel ħafna affarijiet fuq facial book. Taf x'e bissilhom? X'ibbis, il-bottom line. Il-bottom line. U jwa ma. Għamila, bottom line. Imma mandi. U jwa, bottom line. Mux kull majle u deb. All right, mela, bottom line. Mux kull majle u deb. Daqsik. Prosa. Prosa, tħabiba tijaj. Thank you. Thank you. Per kazu jinn, naf tista tiħu li tratt ta' it-tella li tratt ta' l-bahar, per kazu, u tgħid biċinit. U ma tkunx vera qiegħed il-bahar. Tkun per każu jien nafet is-sajjar. Jew wedding it. Fimt? U tkun mort tagħmel preżent u tlaqt, basta wedding it, basta ħadna selfie. Kull min ivvota. Kulħadd jgħid la porta. Did it, jew jew. Fimtek. Jew dejt żmieri jew. L-emma jiena qed ngħid, mhux għax toqgħod tgħid kull ħaġa li tagħmel, jiena qed ngħid illi mhux kull post li tara ħadd tkun reali. U toqgħod xtejr u tgħid perkażu wara dawn ġa żewġ u wara dawn ġa hekk u jinbqajt l-art. U le, kulħadd għandu d-destin tiegħu. Daqshekk. Kulħadd għandu l-għażliet tiegħu. Daqshekk. Tajjeb, proċ. Ħamorru għall-messaġġ promozzjonali għax anke aħna għandna l-għażla tagħna. Tajjeb, u lit-telespettaturi nagħtuhom l-għażla illi jagħżlu r-riklami tagħna. Tajjeb? Arawhom bil-fors. Bil-fors. Jekk qed tarawna hu. Qed importanti li tarawna. Ejn u n-nies li ħamorru ħamorru naqra sa Santa Venera. Old Railway Old Railway Track. Track. Triq il-ferrovija l-antika. Eħe. Tajjeb ser mor. Santa Vendra. Ser Santa Vendra. Ħammur naqra Sant Resident Membrane Center, Sant Antwan. Tlaqna, ej. Idħol fil-paġna ta' Espresso fuq Facebook, ikteb komment, jew għamel like, jew share. U llum tista' terbaħ pizza jew ftira tradizzjonali mingħand il-form tal-awċi. Irbaħ ma' Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Ninsab għand the Resin and Membrane Center ta' Santa Venera, iċ-ċentru speċjalizzat tal-waterproofing tad-dar tiegħek. U ħdej għandi lil Antwan, insellimlek Antwan. Grazzi lil għajtna hawnhekk u ser nistiednek biex turi lit-telespettaturi tagħna diversi prodotti illi bla dubju ta' xejn huma mill-aktar professjonali għall-kundizzjonijiet li għandkom intom. Iva, wejn tajjeb wis proset ħafna. Il-prodotti li għandna hawnhekk huma prodotti speċjalizzati biex bniedem jagħmel il-protezzjoni fid-dar tiegħu u jinsieħ. Jekk tfisser l-aqwa ċertifikat li jista' jkollok jien tagħmel protection u ma toqgħodx kull sena tieħu ħsieb. Jiġifieri għandek garanzija għal ċertu snin. Anke sa 15-il sena garanzija. Anke sa 15-il sena garanzija. Se tibda torina wkoll xi prodotti illi huma professjonali biżejjed jiena dejjem ngħid ejjo hawnhekk għand the Resident Membrane Center ta' Santa Venera. Tkellmu ma' Antwan u mat-tim tiegħu. Ħalli titkellmu dwar il-kundizzjoni tad-dar tagħkom. Eżatt, għaliex mhux kull bejt, mhux kull dar hija l-istess. Il-bżonn li jkun hemm kif ngħidu a tailor-made waterproofing biex inti jkollok l-aħjar protezzjoni għall-eżiġenzi tiegħek. Fil-fatt, illum it-teknoloġija waslitna għall-materjali impressjonanti ħafna. Wejn, illum għandna materjali illi huma UV resistant mela differenza ta' materjali akriliċi
jew li kienu bil-bitu minn bil-qatran li ma jifilħux għax-xemx. Illum għandna materjali li jifilħu għax-xemx, mela m'għandniex dik il-problema li rridu noqogħdu nagħmlu x-xogħol kull sena. Jiġifieri it-temperatura ta' Malta f'awwissu li tant tkun sħuna u qalila. Illum il-ġurnata għandna materjali li jifilħu dik it-tip ta' temperatura. Mhux talli jifilħu għalih biss, talli issa wkoll jibatu għalura. Xiġifieri, dan il-materjal hawnhekk ara wejn huwa materjal speċjalizzat huwa resins, għandu ġo fih materjali partikolari li jirriflettu r-raġġi tax-xemx, l-infrared, il-natural radiation, allura sħana ma tiffurmax. Jaqta 92% ta' sħana. Jaqta 92% ta' sħana, ġifri daw kolla li jgħidu xi sħana għandi. Fid-dar iva dik qed tispiċċa. 92% ta' sħana. Dan huwa materjal li huwa reinforced bil-fiberglass. Il-finish ikun seamless, tista' tagħmel il-barbecues fuqu, jiflaħ għall-stagnation, jiflaħ għall-movimenti tal-bini, jiflaħ għall-użu kuljum. Barra minn hekk dan il-materjal wejn huwa wkoll rebbieħ tal-premju tas-sena fejn jidħol kwalità. Rebbieħ tal-premju tas-sena fejn jidħol kwalità dan il-prodott. Inna tajtu trofeja li jeħ jintom. Fil-fatt għandna trofi hawnhekk ġi votat bħala l-aqwa prodott fis-suq. Huwa prodott kif qed ngħidu magħmul mill-iktar materjali ta' kwalità li hawn bħalissa huwa riżultat ta' riċerka kbira. Huwa riżultat ukoll ta' materjal speċjalizzat għall-klima tagħna, il-Mediterran. Jiena nħeġġeġ lit-telespettaturi tagħna, jekk intom għandkom xi kundizzjoni partikolari, afdaw fl-esperti ejjew hawnhekk iltaqgħu ma' Antoine Bonello u mat-tim tiegħu, faċli ħafna biex isibukom x'vera Antoine. Ejdinna kif isibukom Santa. Hawnhekk qegħdin għandna Old Railway Track Santa Venera, faċċata ta' St. Philip's Hospital. Kif dejjem ngħid jiena wejn? Ħallu l-ħadd ma jisperimenta b'darkom. Id-dar tagħna hija l-palazz tagħna, importanti li min jagħmlilkom ix-xogħol, min jieħu ħsieb ikun bniedem tal-affarijiet tiegħu huwa bniedem serju huwa bniedem illi se jtikom l-aħjar materjali u l-aħjar xogħol possibbli. Dan il-materjal wejn mhux biss qiegħed għad-dispożizzjoni tal-klijenti billi namlulhom ix-xogħol aħna, però issa qiegħed ukoll available għal do it yourself għad DIY. Ġej dak li jkun jista' jiġi jgħu. Jitkellem magħkom, jixtri l-prodott. U japplikahu. Tant sar faċli issa biex tużah. Antoine, grazzi. Grazzi li l-qajtni hawnhekk għand the Resident Membrane Center ta' Santa Venera u nappella lilkom it-telespettaturi tagħna biex iċċemplu l-aktar informazzjoni u nkella tiġu hawnhekk. Old Railway Track Santa Venera. Saru l-10 u nofsu 3 minuti u nilqa' miegħi bippjaċilli l-Pawliu f'xandira diretta llum l-erba' 7 mix-xahar ta' Ġunju. Jum ta' festa nazzjonali, 7 Ġunju. Lolet bonġu Paul. Nsellem ilkom. Kif inti? Tajjeb ħafna. Preparat żvieħ. Ħafna preparat. Għax illum ser inkun qegħdin nitkellmu proprju dwar din il-festa nazzjonali importanti u għandu ħafna u ħafna informazzjoni aħna lesti hawnhekk biex nibdew nuru r-ritratti. Ritratti nuru hawnhekk għal sempliċi raġuni li nkunu rridu nispjegaw ta' fuq ir-ritratti u x'vera Paul. Iva. Nibdew. Wej, ħa niġbidlek titla attenzjoni. Iva. Dina mhux festa, festa hija xi ħaġa li niffestiġġjaw, li nifirħu. Din hija kommemorazzjoni, din hija ġrajja li l-eżistana għatlumna l-Ingliżi bil-bajonetti u blazzarini kif ħa naraw mir-ritratti. Però għandi ħafna xi ngħid u naraw minn meta bdiet din il-ġrajja importanti. Però llum irid nibda fuq il-lingwa. Għax jiena din il-ġrajja tweġġani meta inkun jgħat ifem prezenti u nisma l-ordnijiet li jenataw l-forzi armati tagħna, l-soldati u l-pulizija bil-lingwa li tweġġani li tfakkarni f'dawk is-soldati li qatlunna l-eżist tagħna, aħna għandna lingwa tagħna. M'għandniex għalfejn użaw lingwa oħra. Forsi għaw ħafna mentalità li l-lingwa tagħna mhix tajba biex tmexxi parħata, il-lingwa tagħna hija biss lingwa tarkċina. Ħan urjhom il daw in-nies kif il-lingwa tagħna tmexxi parħata. Ħanibdew, nurjhom
din il-lista. U nitkellmu ftit fuqha din. Mela ħana raw din il-lista li għandi li għandi hawnhekk. U nitkellmu fuq dak li proprju ser naraw flimkien ma' Pawlu tlaqna. Mela, hemmhekk qed naraw lista ta' ordnijiet bil-Malti. Dak l-ordnijiet kien jataw l-itfal u żgħażagħ. Li konna ngħidulhom il-Brigata Laburista u din dejjem insemmiha jiena għax din laqda dak diż-żgħażagħ dawn it-tfal kienu jagħmlu parati ta' livell daqs il-Pulizija u s-Soldati ma kinux jiżbaljaw. Allora kif għadna b'mentalità koloniali, mentalità ta' ħakma li aħna ngħidu l-lingwa tagħna mhix tajba. Lingwa tagħna hija tajba daqs kull lingwa oħra. U għalhekk f'din il-ġurnata tant tal-qalbna ma nistgħux, ma nistax ma nħossniex ċittadin ta' tieni klassi meta nisma' li l-lingwa tiegħi hija warba u qed tintuża lingwa li tweġġani wejn. Tweġġani bis-serjetà. U nisperaw li f'din l-okkażjoni ikun hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u ħa nibqgħu b'din lingwa ta' ħadd ieħor ħa nagħlaqgħu. Però ħa nixtieq insemmi l-innu Malti li smajna ħafna jitkanta u nkun kburi meta jitkanta l-innu tagħna. Però hemm strofa li għal da żminijiet b'umiltà ngħid jiena li ma diex treġġi. Fejn jgħid għati kbir Alla li d-den li l-min jaħkima. Ma dniex maħkumin, sirna indipendenti, sirna ħiersa. Dina il-kelma tittinbidel li d-den li l-min imexxija, mhux maħkumin. Ħanna raw meta konna maħkumin fil-feature fil-programm li għandna llum. Ħana laqgħu għax għandi ħafna xi ngħid, għax ħan nitkellmu llum fuq is-7 ta' Ġunju, mhux is-7 Ġunju. Dik hija kelma Taljana. Aħna għandna kif ħa naraw fuq il-monument li hija s-7 ta' Ġunju. Mela ħanibdew fuq il-ġrajja importanti, ġrajja li kważi kważi hija ġrajja tal-Maltin kollha. U għandna nħossu. Għandna nħossu f'dik il-ġurnata ta' 19 tal-1919 ta' Ġunju. Ħanibdew wejn? 7 ta' Ġunju 1919. Wejn ħanibdew minn kif bdiet din l-istorja, din il-ġrajja, għax dejna ma bdiex fl-1919 imma ħammorru lura għaż minn il-kavalleri. Tgħidli għandu x'jaqsam żmien il-kavalleri. Le, jien nitgħallmu. Importanti, importanti jkunu nafu ħa naraw kif eskalat il-ħajja Maltija. Għax fi żmien il-kavalleri li dawna ġew Malta fl-1530 u damu sal-1798, jiġifieri 268 sena, f'dak iż-żmien il-popolazzjoni kienet 20,000, ċirka 20,000. Meta mbagħad ħakmuna l-Franċiżi fl-1798 damu bis-sentejn sal-1800 u mbagħad bl-għajnuna tal-Maltin raġa' ħakimna nazzjoni ieħor li ovvjament kienu l-Ingriżi. U mill-1800 sal-1900 mela f'dak is-seklu li kienu mitsena li ma kinux perjodu kbir daqs il-ħakma tal-kavalleri. Però f'dawk il-mitsena il-popolazzjoni ta' Malta kibret 5 darbiet u saret 100,000. Allura bdew il-problemi, problemi ta' xogħol, problemi ta' housing, problemi ta' konsum tal-ikel, problemi ta' Marta, x'dak kien jomordu wkoll għalkemm kienu maħkuma, allora kienu taħt il-madmat tal-ħakkima. Imma kif bdiet din il-ġrajja? Dina bdiet fl-ewwel gwerra dinjija fl-1914. Il-gwerra damet biss 4 snin sal-1918. Għalkemm aħna ma konniex diretti fija din il-gwerra għax la konna attakkati, la mietu nies minn tagħna, la kellna ben imġarraf. Però x'ġara u għaw importanti nsemmuha. Li fl-1917 is-sottomarini Ġermaniżi bdew jisparaw fuq kull bastiment li jaraw ibaħħar. Anki dak li ma kienx tal-edewwa. Fl-1917. Sentejn qabel. Sentejn qabel l-1919 li llum qegħdin niċċelebraw din il-kommemorazzjoni. U dawn bdew jarqu bastimenti navali, merkantili, kummerċjali u hemm inħolqot skarsezza tal-ikel. Mhux biss Malta, imma fl-Ewropa. Aħna ħassejni ħafna għax aħna pajjiż żgħir kif ukoll gżira. U ġara bħalma jiġri f'kull
episodju ta' gberra. Il-konsum tal-ikel beda jinħataf mil-ħwienet. U beda jinxtara. Allura, il-ħwienet, l-iċkaffi, fejn kien s-sorti kun hemm dal-provisti, bdew jisparixxaw. Però kien hemm dawk l-lum ngħidulhom sharks. Li dawn bdew jixtru bil-kwantità biex ibjawhom bil-black market. Allura inħolqot skarzezza li kienet biex ngħidu hekk artifiċjali. Beda pereżempju iċ-zokkor, il-petrolju, il-kafe, u l-ħobs, u l-qamħ, dawn bdew jinbijaw bil-black market. U kienu kważi jinbijaw 10 darbiet aktar. Li il-poplu, il-baxx, ma kienx jiflaħ għalihom u qabel il-familji kienu jkunu numerużi. Allura bdiet qajjem ifhem dak id-dwejjaq fost il-poplu Malti. Ġara li fl-armistizju, ovvjament meta l-gwerra spiċċat, xorta inħass dil-iskarzezza għax baqa' jimħeb bil-black market għax il-provisti ma kenux ifhem aktar fil-ħwienet u l-affarijiet ma kenux tagħmel hekk iġibhom malaj dak iż-żmien. Allora ġara li l-Ingliżi biex fejna fien is-sitwazzjoni tirranġa kienu ħarġu ċertu liġijiet fuq l-affarijiet tal-ikel u imponew ċertu razzjon. Li l-poplu xorta, l-poplu il-baxx, il-familji, xorta baqgħu iħossu naqqas tal-ikel u xorta l-prezzijiet baqgħu għoljin. Biex kompleta għata xewwek din importanti nsemmuha biex komplit baqbaq, kien hemm it-teddida tas-sensi u tal-qat. Għax ħa ngħiduha kif inhi. Ħalli mmorru lura għall-1904 meta kien qed jinbenna Breakwater. Il-bini tal-Breakwater li kien l-ispiża kienet il fuq minn miljun lira sterlina li kien spiża enormi għal dak iż-żmien, ħolqot ċertu ġid. Il-gwerra li dejjem toħloq ċertu ġid, għalkemm toħloq ukoll ċertu biżam, ċertu martu, ċertu toħloq, però toħloq ġid. U il-movement tal-gwerra, vapuri sew manutenzjoni, dak il-movement militari, ġa Malta kien hawn ġid ta' xogħol u flus. Però meta mbagħad il-Breakwater tlesta, il-gwerra ovvjament spiċċat. Imma bdew jinħolqu sensi u l-qat għaw il-poplu, il-baxx, beda jintras u beda jiddejjaq. U biex kompli l-affarijiet jagħmluhom aktar ifhem mill-ħażin għall-lar, il-Gvern Ingliż kien impuna taxxi ġodda u diretti fuq il-poplu. U dejjem ibati il-poplu li m'instax jiġri, li m'instax jixtri il-konsum. U għaw il-poplu mbagħad irvella, għaw il-poplu d-dejja, beta jiġġielet u jitkellem għal-Kostituzzjoni ġdida, dik li tixraqlu, il-poplu dak iż-żmien ma kellux minn hemm ix-xejħ, ma kellux min jitkellem għalih. Il-poplu beda ikollu min jitkellem għalih fl-1921 meta inħolqu l-partiti. U ħan nitkellmu fuq il-partiti, għax l-ewwel elezzjoni li fija kienu mdaħlin il-partiti kien f'Ottubru tal-1924. U dan ovvjament, mbagħad nafu ġara, ħan niġu nitkellmu bir-ritratti għal din il-ġrajja importanti li l-inna tweġġana l-Malti. Kull minnu Malti, kull minnu ħoss li hu Malti, kull minn għandu d-dem Malti fih qed jiġri, din l-ġrajja tweġġana l-inna. Dawn is-suldati, Ingliżi qatlulna l-iżis tagħna għal xejn b'xejn, daw kienu vitmi kif ħa naraw mir-ritratti. Dawna ma marrux jipprotestaw bil-kanuni, jabdawna bidejhom marru jipprotestaw u ħa naraw kemm kienu vitmi. Ħa nibdew naraw ritratti. Għax importanti naraw ritratti. Mela, hawnhekk ħa naraw soldati Ingliżi li qegħdin skjerati quddiem il-qorti. Bil-bajonetti, l-estin għal-Maltin, li marru jihdu id-drittijiet tagħhom, kellhom kull dritt li dawn jihdu għajxin, kif kien jistħuqilhom. Hawnhekk ħa naraw ritratt ieħor. Ta' soldati Ingliżi
li sparaw fuq il-Maltin. Feraw il-Maltin, qatlu il-Maltin, mbagħad marru rtiraw fil-qorti. Dawn huma xeni ta' l-irvellijiet ta' xeni ta' protesti ta' Ġunju tal-1919 Valletta. U bekk naraw ritratt impressjonanti ħafna tal-funerali ta' dawn il-vittmi tagħna. Fil-fatt wejn qed ngħid vittmi dawn. Għax ħanna tkellmu fuq dawn l-erba' fuq dawn l-erba' nafu ħafna għax meta nsemmu l-Manuel Attart li jew ħanarawh fir-ritratt ta' 27 sena dan kien parrukkier. Dan kien minn Taslima parrukkier li mar il-belt ifhem biex jieħu parti ma' din il-miġiema. Dan għażgur ma kellux azzarini fuqu. Lakin Giuseppe Bajjada terba' u 30 sena mhix xarawdex. Dan kien l-aktar vittma għax dan kien ġie Malta. Biex jagħmel il-passaport biex isifel lejn Amerika. U ma la jsifel lejn Amerika għax sab ruħu vittma ta' dawn is-suldati. Wenzu Dajer huwa hekk qed insemmu il-Wenzu Dajer għax tħanna fil-Birgu issa fil-Kottonera. Dan mar biss kien spettatur. Ammar jara x'kien qed jiġri bħal kull min kien daħal il-belt. Dana sab mejjet ta' intlaqat fraħasu. Dan Wenzu Dajer. Bid-dadija ta' dem ġerra l-misraħ kollu u dan il-vitma waqa' mejjed fil-misraħ. Vitma ieħor kien Carmenu Abbiela li dan dabbara inturtament. Dana kien mal-miġema, għala daqqa ta' bajonetta u bijiet fl-isptar. Fis-16 tal-Unju, ovvjament, ta' dik is-sena. Ħanna raw. L-ħanna xilek naqra Paul. Qed nu pjaċir ittina din l-informazzjoni dettaljata dwar is-seba ta' Ġunju anke dwar il-vitmi. Għalhekk bdejt miżmin il-kavalieri. Hawnhekk qed naraw il-funeral u l-erba' vitmi. Wenzu Dajer, Carmenu Abbiela, Giuseppe Bajjada u Manuel Attart. Però don żgħar ukoll. Eżattament. 27-34 sena ġifieri. Dana wejn minn riċerka li għamilt minn ħafna testimonji, minn ħafna xieda, għax dina l-ħares bat l-istorja kollha taħx, konna nifqabew sa fil-ħodu, dana kien hemm xieda. Ġidbit li l-attenzjoni għax kienet ta' Paolo Zammit. Dana kien fejn ġema li dan Paolo Zammit għan li tnejn minn sħabu laqqas kienu qed jitkellmu u qalgħu daqqa ta' bajonetta għal xejn. Għalhekk dejna mhix festa, mela mhix festa dejn. Din hija xi ħaġa tal-biki għalina li qatlunna dawn il-Maltin. U nixtieq li din hija kommemorazzjoni. Il-preżentaturi wejn aħfilli, aħfilli jekk kien żbaljat, forsi qed niġbilek l-attenzjoni, però smajta minn ħafna preżentaturi li din hija festa, mhix festa. Naqbel mija. Festija rebħa. U nifirħu. Ħalli mejja l-Vittorja, per eżempju, meta rbaħna ġifieri. Eżattament. Issa hawn ħa naraw. Il-monument ta' dawn. Ta' dawn il-vitmi. Monument li ovvjament jafu kulħadd fejn qiegħed. Għax kellna nfestiġġjaw ovvjament dan l-aħħar xi rebħ ukoll. Ara hemmhekk qed naraw. Is-seba' ta' Ġunju tal-1919. U hawn naqbel magħha li dik is-7 Ġunju ma tissemmix iktar għax aħna Maltin, aħna għandna l-lingwa tagħna. U dan il-monument jaraħ kulħadd għax qiegħed il-belt. Però ħanna naraw monumenti oħor issa li sfortunatament ħallihom ewwel, ħanna naraw dan il-monument. Sfortunatament dan il-monument ftit jarawh u ftit jafu fejn qiegħed. Għax dan il-monument ħanna rawh u nixtieq iġibulna qrib il-kamera person tal-monument. Senna naqra si jgħatek, jgħatka ħjar. Jgħat iċ-ċimiter tal-Addolorata. Allura, ovvjament, jekk ma tmux għal xi okkażjoni fejn fien ta' funeral, tal-monument ma taraħx. Dak huwa monument ieħor li qed jissinifika dawn l-erba' vitmi li għandna ntuhom ġieħ u għandna napprezzaw. Grazzi Paul li ġibtilna dan ir-ritratt u tal-li qed tgħallimna ma kontx naf li hemm
dan il-monument ta' tifkira u koll fil-ċerimiterju tal-Addolorata. Wejn, etna meddin l-enfasi, għax jiena bħala Malti, din il-ġirajja, jifem, dibikkimni. Meta dawn l-eżist tagħna inqatlu għal xejn, inqatlu għad drittijiet tagħhom dawn. U nixtieq li minn hawn. Ma ħadd pjaċir li llum, ħadd pjaċir li llum propju f'din il-kommemorazzjoni nazzjonali tas-seba ta' Ġunju tkellimna u forsi milkom dita ta' dar jew minn fejn qed inseguna dan insegu dan il-programm sena nifhmu aħjar anke dwar dawn il-vittmi illi mietu għall-pajjiżna. Ija nsellmulhom u nsellmu wkoll il-familjari tagħhom li probabbli mhux probabbli għad hemm forsi nepotijiet tagħhom. Ġenerazzjonijiet oħra. Il-ġenerazzjonijiet tagħhom għadhom ifhem jgħixu din il-ġurnata kull meta tiġi kull sena dawn. Grazzi wejn talli tajtni l-opportunità l-esprimi. Proset, proset tal-informazzjoni li tad-dinna u grazzi tal-opinjonijiet li tad-di u koll ta' jkunu opinjonijiet personali li permess tal-program Espresso għonek fil-ħodu fuq u għant kun tista tad-di u koll. Grazzi Paolo. Wejn, ġimma diħla, incidentalment, għan fakru ġiraj joħra ta' swit il-qalb. Għax nar il-ħat, 11 ta' ġunju, hija il-ġurnata li bdiet il-gwerra. Il-gwerra bdiet fil-11 ta' Ġunju fis-7 kwarta fil-ħodu intefgħu l-ewwel bombi. U ħanġibu mhux affarijiet sbieħ, ħanġibu ritratti tal-kotta nera ifhem toroq u postijiet li ġew imġarfin u anki imwiet fil-gwerra. Grazzi Paolo Zammit, mistieden regolari fil-programm tagħna x'illum nixtieq insellem għal darba oħra lil dawk li forsi qed insegwuna l-ewwel darba Paul. Għaliex ikun hemm min forsi normalment ikun xogħol mu allura llum forsi qed iddar u jgħidlek ara Paolo kemm interessanti Paolo jkun magħna kull nhar ta' erba'. Ħbieb aħna ħammorru għal messaġġ promozzjonali ser immur naqra sa ħattart hemmhekk ser niltaqa' ma' Rita u grazzi għalkom hemmhekk ser inwaslilkom dawn l-offerti speċjali importanti ħafna illi tagħmlu bħali żuru l-istabbilimenti u l-dawk il-kumpaniji kollha illi jgħinuna biex inwaslu espresso fid-djar tagħkom. Wara ser ikonna ċans għal telefonata waħda biss u nappella li jkollna telefonata mingħand xi ħadd illi qatt ma ċempel magħna, qatt ma qabad magħna tajjeb. Mela ħammor sa ħattart, niltaqa' ma' Rita, grazzi għal Konimex. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u rġajt ninsab għand il-Konimex ta' triq il-Pitkali ħattart u ħdejja għandi l-Rita, insellimlek Rita. Illum għandna cookers, għandna microwaves, għandna chest freezers, għandna water heaters, qegħdin fis-sezzjoni tal-white goods tal-Konimex. U għodu attenti speċjalment jien naf jekk intom tikru xi flet pereżempju, jew għandkom xi post ieħor fejn tixtiequ jien naf jew tagħmlu xi cooker jew xi chest freezer jew inkella xi geyser. Prezzijiet sa' vera. Nibdu bil-cookers. Mela, hawnhekk għandi dan il-freestanding gas oven bil-gas tajjeb, il-prezz tiegħu minn 270 euro issa qiegħed 225 euro. Cooker mhux kbir ħafna għal minn forsi ma tantx għandu post fil-kċina, allura preferi cooker żgħir. Imbagħad għandna ieħor f'liftiet ikbar minnu. Immorru għattini wieħed. Freestanding gas oven ukoll 60x60 dan. Iva, huwa kollu tal-gas. Jiġifieri għandek il-burners u għandek il-forn huwa tal-gas. Minn 300 il-prezz huwa 260 euro b'sentejn garanzija. Prezz verament tajjeb għall-kuker li huwa verament. Aħna fil-fatt. Għax aktar għall-familja daqsxejn kbira. Fil-fatt qed nagħtukom il-prezzijiet, però tistgħu tiġu hawnhekk imbagħad taraw id-daqs, taraw il-kwalità u kollox, ħammorru għal ieħor. Dan għandek il-ħobb huwa tal-gas. Tal-gas. U l-oven huwa elektrik. Għax ikun hemm irid insaħħan jaħmi bl-elettriku. Jaħmi bl-elettriku, għaw minn jgħidlek li huwa aħjar. Minn 350 euro isimgħu il-prezz 290 euro biss. Ħammor issa għall-microwaves għandna stili differenti kif qegħdin taraw u prezzijiet differenti l-ewwel wieħed. Għandna l-ewwel wieħed dak il-microwave verament tajjeb dak il-microwave. Fil-fatt għandi wieħed bħalu jien għandna ġifieri laq qed nużah niggarantilkom kemm ukomdu. Il-prezz minn 130 euro hija 110 euro anke dak taħdeh dak wieħed minnhom abjad. Iva, u l-ieħor iswed. Ġifieri milli ta' xulxin. U mbagħad għandna tal-istejn l-istil. Dawn il-microwave minn preferihom stainless steel. Jekk forsi għandek forsi xi kuluri ġol kċina allura biex ma
tiżvijax il-kulur tagħmlu stejn l-istil. Tistgħu wkoll. Il-prezz huwa ta' 110 euro dejjem infakkarkom li għandkom sentejn garanzija. Hawnhekk kumbat għandna xi ħaġa irħas, il-prezz huwa ta' 75 euro, jiena forsi għandek xi kiċinett, jew jiena fuq il-posta x-xogħol, pereżempju qed tieħu wieħed jew xi villaġġatura. Tajjeb tiffit jaħġol cupboards, tista' jkun ukoll għandek xi xkaffa tiffit jaħ hemmhekk. 75 euro għandna l-abjad u għandna l-iswed ukoll tajjeb. 75 euros u sentej garanzija. Titnejdu l-om mal-lowel fuq il-water heaters. Għandkom stili differenti bi prezzijiet tajbin ukoll. Isin differenti għax ovvjament tittarek tidux għal-kamra tal-banju forsi kċina jew m'għandek bżonnu daqshekk kbir għax il-familja mhijiex kbira, allura inti tagħżel dak li huwa d-data tal-ħarġana ovvjament bil-liters. Skont kemm tiġi. Nibda ta' 10 liters. 84.95. Mbagħad hemm ta' 30 liters 89.95 mbagħad hemm tal-5 litru 99 euro u 95 ċentesmu. Qabel nikkonkludu Rita, infakrhom naqra fuq dik ċest freezer u vera. Qed norruhom ċest freezer li hija verament tajba. Ikonna ħafna affarijiet tal-friża biex nistivaw u forsi l-freezer li għandna mal-friġġ mhijiex kbira biżejjed. Allura konna xi post jew anke f'xi garax jew forsi xi post fid-dar fejn nistgħu niffittjaw għamiex goffa. Hom jitfaħħa fil-washroom pereżempju, hom jitfaħħa fil-garax. Mhux vera, jgħidlek ħi. M'għandek fejn tistiva. Il-laħam mhux qed iservini, x'rajt sirja laħam ħadd ta' prezz tajjeb m'għandix fejn nitfa'. Mela din iċ-chest freezer il-prezz huwa ta' 160 euro. Minn flok 190, ġifier għal kemm qed tifrankaw. Jekk tgħidu li rajtu dan ir-riklamma wejn anke jekk qegħdin taraw fuq Facebook jew inkella jew hawnhekk triq il-Pitkali ħattart. Qabel nikkonkludu il-fannijiet. Prezzijiet tajbin fuq il-fannijiet. Eżatt. Mela għandna dan il-fan l-abjad li qegħdin naraw il-prezz huwa ta' 26 euro u 95 ċentesmu. 26 euro u 95 ċentesmu. Dan il-fan l-abjad li qegħdin naraw. Mbagħad għandna dan il-fan l-iswed, tajjeb, dan il-fan l-iswed ta' ditta Midea. Jinbieħ għall-prezz ta' 50 euro biss. Tistgħu tiġu hawnhekk taraw kif jaħdmu, tajjeb, ejjew hawnhekk tuq il-pitkali ħattar. Xuż vera, intom tiftħu l-ħadd filgħodu. Dejjem infakruhom li aħna niftħu mis-seba' u nofs ta' filgħodu sas-seba' u nofs ta' filgħaxija mingħajr ma nagħlqu. Il-ħadd niftħu mit-tminja sas-sija, ġifieri min forsi ma tantx għandu ħin matul il-ġimgħa. U jixtieq jiġi l-ħadd. Aħna nkunu hawnhekk ukoll. Grazzi Rita, ta' grazzi tal-li lqajtni hawnhekk u grazzi ta' dawn il-prezzijiet eċċezzjonali għat-telespettaturi tagħna. Grazzi Rita, grazzi Konimex. L-10 neqsin il-11 neqsin żewġ minuti. Skużani, l-11 neqsin żewġ minuti. Naqra l-aħħar bla tiegħi. Niftħu l-linji Peter. 212279915 jew inkella 212279916 għax qed tidher issinġu Ersa, Ersa. Ersa. Jo stena se titfani fix-xema issa. Ara kemm moħelu. Ejja, ejja. Di pariċ ta' meta tkun qed tarani nkun qed nipparkja. Ta' mill- ejja, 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 kif ma bum! Tgħid li jieqa. Good morning! Hello! Margaret titkellmu! Margaret Ċappara! Margaret Ċappara minn fejn inti? Minn Ħażebbuġ! Minn Ħażebbuġ! Għandkom il-festa tal-waqt Ħażebbuġ! Kan dikun! Mela mhux dilettanta? Le, għaxxej! Għandkom il-San Filippo hemmhekk? Ma hija Ormija proprja. Alright, Ormija. Allura mbagħad tmur ta' San Bastian jew ta' San Giorgio jew inti dilettanta xejn? Le, m'iniex dilettanta jien. Dilettanta. Inti dilettanta li tar espresso? Ekku. Filgħodu. Mela Magri tażli n-envelop. Ir-roża. Ir-roża ta' fajqaw. Le, ma nafx. Għax dilha ħarġet l-ewwel. Mela sena naqra. Mela se tara kif inkollu. Mela. Id ma konċet jissegwi naħħin kollu, din tiġa ħarġet, trid ir-roża, jew trid inbidlu ilek. Biddli li tieni s-safra. Tieni anke s-safra ġa ħarġet. Eh. Mela l-ħadra. Il-ħadra, ara ġej, l-aħdar. Ila roża jek. Mhix tqila ta' ma isu ħadd mu jaq tagħha. Disa xhur oħra twellet naħseb. Sajt sofi jew marandu. Ej, flima annu tħabret il-mewt ta' Elvis Presley.
Because I love you too much, baby. You know, had this as a little. The Senna, the Senna, yala. What age can be like a hatilo? The Senna, yala, about Tasnin. Hafna? If you mean Malafshik, which is Senna Lohra, meet Elvis Presley. Yes, Senna Lohra. I'm a man, that's mean. Jina għandi 62. Allora tifka. Ma kont fans Elvis, in? Ej. Allora ma tikkalkulax kemm kellek żmien bejn waħed u ieħor meta miet. Laqas idea m'għandi. M'għandekx idea. Ejja tina naqra annu. Għadda ba. Ifimni, 1900, eh? 1900 u xi ħaġa tgħidni xi 1800. Kont xebba inti naħseb dak iż-żmien? Le, kont miż-żewġ għajli 38. Kont flaqwa tiegħek, Mela! Simkien hemm Medi. Ma milux daqshekk smejjed ħafna. Milux nikbar ħafna. Ejja tina data se tisir il-ħin. 1900. 1900. 95. 95. Le. Margaret. 1995 għamilt il-pratjatina. Flima, sena zowis, Margaret inti. Jena, 1978. Allura, dak li ma konna jħasra. Ciao, Margaret! Ciao, il-ġurata tajba, ciao. Ma nixxans għal-aktar telefonati, ħbib, għal-eċ il-11 u żewġ minuti, għadħħala naqra ħin. Jena nixxieq nirringrazzja l-sponsors tiegħi u grazzi minn qalbi lil-Antonio's Barbershop, grazzi lil-Jacob il-barber uffiċjali tiegħi. Nirringrazzjaw tiegħek ukoll, Egris, però ħana nagħmel rimarka malaj, rapparti nirringrazzja l-Antonio's tajjer minn Mario. Nirringrazzja lil-David Eżenti ta' Suits tiegħi, grazzi ħafna David Eżenti ta' Żabbarut il-Fgura u Velle Road Birkirkara u Optika Nuċċali. Inti, tlaqna, nixtiegħu nirringrazzjaw l-sponsors ta' Agnes Pandolfino. Lil-Maris tal-Herek Stations li toħod li ħsib xari. Il-Xarmejn ta' Gosti li t-tin il-ħwejjeġ, il-Josephine tal-Rux ta' Birkirkara ta' mill-Dwifer u Maruska tal-Acting Learning Station tal-Limnin ir-Reċta. Grazzi lil-dawn l-sponsors li jgħinu l-inna personali u grazzi lil-dawk kollha li jirriklamaw ma' dan il-programm ma' dawn l-istazzjonijiet. Aħna ħanħallukom hawnhekk warajna telebeħ u ripetizzjoni tal-programm Pjazza tal-Bieraħ fuq talba ta' ħafna telespettaturi l-bieraħ. Ramona Tarti ritornat bil-programm Arena u kellha intervista esklusiva mal-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Liema programm ser ikollu repetizzjoni wara nofsinhar għaliex illum peress li festa ma jxandarx il-programm Kalamita u allura ser ikun hemm repetizzjoni ta' dan il-programm Arena li fih jinkludi wkoll l-intervista mal-Prim Ministru. Agnes, niltaqgħuna lil-ġimgħa, inti jiena niltaqa' magħkom għada fid-9:30 fil-għodu. Minn qalbi nawguralkom il-kumplement tal-ġurnata tajba. Ciao! Bye, good day! Ciao.